Matul tmiem il-ġimgħa il-pubbliku qed igawdi minn spettaklu naturali filwaqt li jipparteċipa f'attivitajiet organizzati minn BirdLife Malta hekk kif il-pasta tal-ħarifa tat-Tajr tal-Pliża fuq il-Gżejjer Maltin tinsab fl-aqwa tagħha. Is-sibt filgħodu fir-Riserva Naturali tal-Għadira wieħed seta' jieħu sehem f'sessjonijiet ta' osservazzjoni tal-asafar tal-pasta, jitgħallem dwar speċi differenti tal-asafar li jgħaddu minn Malta u anke attendi wirjiet ta' bird ringing. Net News tkellem ma' Ray Gallia, bird ringer ma' BirdLife Malta, li spjega dan il-proċess u l-importanza tiegħu. Il-ringing isir l-ewwel net isir mal-pajjiżi kollha tal-Ewropa u anke f'ħafna postijiet oħra fid-dinja. Isir biex nistudjaw speċjalment il-migration, il-passa tal-asafar. Li bsulhom ċurket żgħir u li jkun fih indirizz uniku u nisperaw li dal-asfur jinqabad x'imkien ieħor barra minn Malta ġifieri biex bekk inkunu nafu minn fejn jiġu minn fejn imorru l-asafar. Dik wieħed mill-għanijiet, però ma ħafna għanijiet oħra għalfejn isir ir-ringing biex naraw il-ħajja tal-asafar kemm twila u ħafna affarijiet oħra bħal dawn. U saħaq ukoll ir-raġuni għaliex dan iż-żmien tas-sena b'mod partikolari u wieħed importanti għall-passa. Da żmien ġifieri fil-ħarifa u anke fir-rebbija l-asafar jagħmlu vjaġġ. Bħalissa fil-ħarifa jagħmlu vjaġġ min-nord tal-Ewropa għall-Afrika. Ħafna minnhom jibqgħu fil-Mediterran u ħafna oħrajn imorru sawt tas-Sahara Desert, ġifieri fit-Tropical Rainforest tal-Afrika. Dana jagħmluh għax fil-ħarifa l-arja tibda tiksaħ u ma jibqgħux isibu ikel l-asafar. Allura jkunu jridu jfittxu postijiet aktar sħan fejn ma jiġrilhom xejn u jkun hemm ħafna ikel bħala insetti u affarijiet oħra biex ikunu jistgħu jieklu għalhekk issir il-passa. Sa dan it-tant il-ħadd il-pubbliku se jkun jista' igawdi spettaklu ta' asafar li f'dan iż-żmien tas-sena jinġabru fil-Buskett, l-akbar bosk li għandna fil-Gżejjer Maltin. Dal-weekend madwar l-Ewropa kollha, l-imsieħba kollha tal-BirdLife, il-familja tal-BirdLife madwar l-Ewropa fosthom BirdLife Malta, qegħdin jgħoddu l-asafar li jkunu qegħdin ipassu minn fuq pajjiżhom. Aħna deċidejna nagħmlu numru ta' attivitajiet mifruxin fuq weekend. Illum is-Sibt ftaħna l-Għadira kmieni filgħodu, ir-Riserva tal-Għadira u għamilna dimostrazzjonijiet li kienu mimlijin għal-pubbliku tal-bird ringing għaliex ukoll l-asafar li jpassu minn fuq Malta aħna nistudjawhom permezz ta' dan l-istudju xjentifiku. Il-ħadd għada ser inkunu l-Buskett fejn min-naħa l-oħra se nkunu qed naraw it-Tajr tal-Pliża qed ipassi minn fuq Malta. Din l-inizjattiva hija attività annwali organizzata madwar l-Ewropa minn BirdLife Europe and Central Asia li fiha hi imsieħba BirdLife Malta.